Matul l-aħħar jiem l-Enemalta komplet iżżid ir-riżorsi sabiex tagħmel tajjeb għall-interruzzjonijiet fil-provista tal-elettriku minħabba ħsarat fin-netwerk kawża ta' temperaturi għoljin li laqtu lill-Mediterran. Il-ġimgħa fil-għaxija kienu reġistrati 7 ħsarat prinċipali fin-netwerk tal-vultaġġ għoli li l-biċċa l-kbira tagħhom kienu kkawżati fil-cables ta' taħt l-art. L-inġiniera u l-ħaddiema għamlu minn kollox biex il-provista terġa' lura fl-inqas ħin possibbli billi ntużaw konnessjonijiet alternattivi fl-istess inħawi. Minkejja dan xi lokaltajiet mill-quta ingħataw il-provista lura s-sibt hekk kif tlestew it-tiswijiet fuq il-cables ta' taħt l-art. Biex jissewwew il-ħsarat fil-cables jieħu l-ħin u jkunu involuti diversi ħaddiema speċjalizzati u kuntratturi biex tkun identifikata eżatt il-ħsara mar-rotta tal-cables. Dan ix-xogħol jinkludi tħaffir, it-tiswijiet u wara l-testjar tal-cables imsewwija. One News żar il-lan tax-xogħol u tkellem ma' l-inġinier Alistair Camilleri fi ħdan l-Enemalta dwar is-sitwazzjoni bħalissa. Qed jiġri sħana qed takkumula, it-toroq qegħdin jisħnu u l-infrastruttura u l-ġebel ukoll ta' taħt, terapin ta' taħt ukoll qed jisħon. Dan qed jillimita ftit żgħira l-cables milli kollhom il-cooling effect tagħhom effiċenti. Issa, cable ma jkunx sempliċement cable imma jkollhom ukoll components oħra bħal huma l-ġonot. Il-ġonot għandhom lifetime, sfortunatament, bħal kull ħaġa oħra ġifieri. L-effett ta' sħana normalment iżid l-aging tal-ġonta u di eventwalment fl-iktar difett li jkollha tibda tiddeterjora aktar malajr. Fissirna kif cable wieħed kapaċi jaqta' il-provista f'partijiet kbar fl-istess inħawi. Il-cables u substations huma maqudin flimkien bħal huma isek qed tara kuruna tajjeb. Meta biċċa minn cable tinqata', is-substations li jkunu mitmuwajn minn dik il-biċċa cable ħajintfew. Ovvjament il-cables l-oħrajn ikunu jistgħu jerfgħu il-load ta' dawk il-partijiet affettwati. Normalment meta jkollna ħsara within madwar sa'tej inkunu xejn kulħadd għal xi nibgħatu t-tekniċi tagħna għandna l-automation mill-control room u daħna nkunu nagħmlu switching biex is-substations li kienu qabel mitmuha minn fuq il-cable il-ħażin li ġarrab il-ħsara issa tindawruh fuq il-cable l-oħrajn alternattivi biex daw in-nies jibqgħu fis-supply. Tlabnieħi speċifika jekk il-ħsarat u mhix kollha parti mill-infrastruttura antika. Għandna mix ta' cables kemm ġodda u kemm antiki, però mhux il-każ li l-cables antiki li qed ifallu. Infatti fil-każ li qed naraw warajna daw il-cables milhomx aktar minn 15-il sena u fallit ġonta ġifieri li mhijiex eqdem minn 15-il sena. Madankollu ċirkostanzi jirrikjedu li jew jippermettu li tfalli ġonta li ma tkunx qed tistenna. Tkellimna ma' Camilleri dwar l-investimenti li saru mill-Enemalta u kemm dawn qed jaffettwaw is-sitwazzjoni bħalissa. Li kieku ma sarx l-investiment li kienet isir, nazzar danejt li l-ħsarat u d-dewmin kienu tkun iktar. Mistoqsi dwar x'manutenzjoni ssir tul is-sena, Camilleri saħaq li din issir kontinwament. Manutenzjoni jsir il-ħin kollu. Kif qed ngħid, fil-każ ta' cables ovvjament dawn ma jistgħux jinbidlu, allura li nagħmlu ma jistgħux jinbidlu għal raġuni li inti għandek meddi ta' kilometri ta' eluf ta' kilometri ta' cables, ma tistax toqgħod tibdel il-cables. Allura li nagħmlu nżidu magħhom biex dejjem nirrelievjahom, ġifieri naqsu il-peace ta' enerġija li qed iġorru minn fuqhom u nitfgħu fuq cables ġodda. Meta jkun hemm tuħ fil-provista tal-elettriku, il-klijenti jistgħu jinformaw lill-Enemalta permezz tan-numru 8007 2224, in-numru 153 jew billi jidħol fuq enemalta.com.mt/report-power-cut-form/. Wieħed jista' jirreġistra biex ikun informat b'notifiki b'SMS dwar ħsarat u tiswijiet billi jibgħat SMS fuq 790 52 492.